Tijak mulej! Halleluja! Nilqawkom eżesaħu Maltinu għawċin għal-kelma tal-mulej u jalla din il-kelma verament birikkom u tejnkom u tatikom kuraċ u tama. Ejjew nitolbu fl-imkien, nitolbu miegħi. Halleluja. Mela, Missi Qadis, nirringrazzjawk li aħna nistgħu nirċievu dan il-privileġġ li nisimgħu nirċievu f'qalbna il-kelma tiegħek mulej. Kellimna llum u għamel li dil-kelma tinfdilna qalbna u tidħol fil-fond ta' qalbna u tassew taħdem fina mulej Qaddis u twetta il-pjan li inti għandek għalina mulej. Spiritu Santu kellimna, glorifika l-isem ta' Ġesu u kompli trasformani biex insir nixbaħ lilek mulej f'isem Ġesu Kristu. Amen. Ħammurru fi ktib ta' Luqa kapitlu 4. Luqa 4. Dan huwa messaġġ li kważi forsi xi wħud qablejlu mhux ovvja. Però nista' ngħidilkom jiena llum anka wara 30 sena fil-mulej li bil-grazzja tal-Alla, wara 30 sena fil-mulej, wara 20 sena, anzi iktar sena ftit, 20 sena kważi xogħol pastorali u madwar qisu 27-28 sena xogħol ministerjali. Qed ngħidilkom għaliex mhux tista' tkun ministru tal-Vanġelu mhumiex bil-fors pastor. Tista' tkun diaknu, tista' tkun xieħ, tista' tkun evangelist, tista' tkun missjonari, tista' tkun għallim. Pastor huwa xogħol speċifiku. Imma nista' ngħidilkom fl-esperjenza tiegħi li avolja inni ħafna u dawn is-snin twal fil-mulej, xi kultant anka jiena ninsih dal-prinċipju. Anka jien ninsa dan il-prinċipju li suppost huwa bażiku. Imma jekk niftakruh jaħilsek. Jekk tiftakru dal-prinċipju jgħinek tgħix ħieles u bl-Ingliż hemm il-kelma struggle. Thank you. Paulupedia, amen. God bless you. Thank you, Jesus, for Paulupedia. Amen. Imma jgħinek dal-messaġġ biex ċertu affarijiet li tistragilja fihom u tissara fihom tieqaf u tistrieħ. Għaliex inti fil-ktib tal-Lut kapitlu 4 kważi ejja nħarsu lejha stess, Spiritu Santu għejni. Ejja nħarsu lejha stess. Grazzi Ġesu. Vers 3. Vers qasir imma vers powerful. Vers 3. Għax aħna li nemnu nidħlu fil-mistrieħ. Bil-Ingliż, we who have believed have entered the rest. Kieku għed namlu bil-Ingliż għal-messaġġ ngħidlek instead of resting, many are wrestling. Minflok ħafna qed jistrieħu, qed jistragiljaw, qed jitqabdu ċertu taqbid li inti m'intix imsejjaħ biex titqabad fih. U x'jiġrilek jekk inti titqabad ċertu taqbid li m'intix imsejjaħ fih, x'ħajġrilek taħseb? X'taħseb li għadu ħajamel? Bravo, dik hija l-kelma. Jajjik. You get weary. Tibda tajja. Għax tibda sibru qed tiġġieled ma' ħafna affarijiet li jekk taqbad din l-informazzjoni li għandha ssir revelazzjoni li jekk taqbadha di u ma tinsijiex tgħix fil-mistrieħ. Għax inkella tajja, x-xetan jgħajjik. Hemm affarijiet li inti l-ħin kollu tispiċċa tiġġieled u tistragilja
naf li Maltija pastardija ta' dik. Tistragilja u titqabad, meta hemm affarijiet li m'għandekx għalfejn tistragilja u titqabad magħhom. Għaliex jekk inti timxi bil-fidi f'dawn l-affarijiet li ħanitkellem fuqhom, inti suppost tistrieħ. Tidħol fil-mistrieħ. U ħafna minna xi kultant ninsew li l-ħajja tal-Kristjan suppost hija ħajja ta' mistrieħ. Mhux ħajja ta' stragil, ħajja ta' taqbid u ġlied. Anka ma' xitan, darba kelli ħabib tiegħi l-Amerika, il-mulej kien għamel miraklu miegħu, kien beda jiġi l-grupp li bda jkondajtina tal-Bible Study u konna naraw vera nisin ħelsu u jfiqu nirringrazzja Alla. Dan kien ibati bil-skizofrenja għal ħafna snin, kien fiq totali. Pero darba kien għalli għat insuqu f'nafsa triq, fit-triq msomma f'nafsa triq, u għalli dil-ġima teħx kemm iġġilit ma' xitan. Għetlu mela kemm ħlejt ħin. Għalli għalix. Għetlu menti tiġġilit il-ġaħat tiġġiet konfit. Tellif. Għetlu inti mkien ma tajlek il-bibja tiġġilit ma' xitan. Inti tirreżisti x-xitan trid. Mux tiġġilet miegħu. L-ikbar ġlieda mhijiex ix-xitan billi vetorna. Ija int il-ġisem. U iktar ma jkollok nuqqas ta' għarfien, jista' jkollok żelu daqs dinja, ma jekk ma jkollokx l-għarfien bibliku u revelazzjoni, ix-xitan ħajrid iġibek f'taqbida kontinwament. Infatti meta Alla ħareġhom mill-Eġittu, x'rid idaħħalhom? Fl-art ta' mistrieħ. Mhux l-art, mhux għamlu rixma ta' snin, jiġġieldu jitqabdu. Għaliex? Għaliex? X'memnux li terba. Għax memnux ma daħlux fil-mistrieħ. L-għallu kemm tajba di għalina di? Ma striħux għax ma jemnux. U ma jemnux dak li diġa kien imwijat. Imkien fil-Bibja, fit-Testament ġdid iktar uktar li aħna ngħixu dwar kollox fit-Testament ġdid, m'hemmx imkien miktub li inti tittiġġieled għal xi ħaġa. Kont taf. Kont taf. Are you aware? Anka kontra l-għadu ma tgħidlek x'ġġielet, tgħidlek bl-iskrittura tissielet jong għaliex hemm reżistenza mhux ġlieda. Bl-Ingliż tgħidlek you wrestle, not fight. Wrestle għax inti għandek taqbida jipprova jħoddlok xi ħaġa dak li huwa tiegħek. Fil-ktieb ta' Ġagbu 4 vers 7 tgħidlek li inti waqt li tissottometti lill-Alla kemm hi powerful din ir-rivelazzjoni. Jina ġej hawnhekk illum kelli quote revelation iktubuha. Mela Holy Spirit help me. Ix-xitan jirnexxa jagħmel il-ruxma ta' Kristjani frustrati u minflok jidħlu fil-mistrieħ jidħlu f'kontinwament taqbida li mhumiex imsejħin għaliha. Imma tgħidli pastor fit-tieni Korintina 10 u Efesjin 6 tgħidlek li aħna il-battalja tagħna mhijiex ma' demmu l-laħam ma' l-ispiriti, ma' l-prinċipati. U fit-tieni Korintin kapitlu 10 tgħidlek il-battalja tiegħek mhijiex fil-ġisem imma kontra ħsibijiet. U patterns ta' ħsibijiet u fortizzi ta' ħsibijiet il-mod kif taħseb li mbagħad li huma kontra l-arfin ta' Kristu. Kontra l-arfin ta' Kristu. Alla hemm affarijiet li għallek wedek, ix-xitan minflok iridek li inti tidħol fil-mistrieħ tirċivihom u tattivhom bil-fidi, jridek toqgħod tiġġieled għal dak li diġà huwa tiegħek. Mela jiena ġejlaw, ismawni sewwa, Holy Spirit help me. Jiena ġejlaw bdejt naħseb fuq s-saltna, jiena nħobb ħafna nitkellem fuq is-saltna. X'aħna saltna? Kristjaneżmu saltna. Il-Knisja hija l-qasba tas-sajt biex iddaħħal in-nies fis-saltna. U għas iddaħħalhom fil-Knisja, inti mhux ġobbin iddaħħalhom ġa saltna. Imma isimgħu li kont ħanejdilkom.
L-ebda saltna, mhux biex is-saltna talla, l-ebda waħda minnhom, ma tista' topera jekk m'hemmx sottomissjoni lejn l-awtorità tas-saltna. Fiha x'ta' moddi? No kingdom can succeed, no kingdom can stand unless the citizens in that kingdom submit to kingdom authority. That alone is a big chunk of meat to chew on. Fatti xej Ġesu. Jekk saltna tqum kontra tagħha, x'jiġri jekk is-saltna? Ġarraf. Kwalinkwa salt, anka s-saltna tad-demonju. Id-demonju għandhom ir-renku jridu jistottomettu lejn id-demonju ta' fuqhom. Mhux ħankellem fuq hekk, imma għandha x'taqsa. Il-Kristjaneżmu wasaltna u dejjem qed tissottometti lejn is-sultan u lejn l-awtorità tas-saltna. Għax pija dik is-saltna nkella tiġġarraf ma taħdimx. Issa jiena u inti waħda mill-modi li jiena nissottometti lejn is-sultan huwa billi nċedi u nissottometti lili nnifsi lejn il-prinċipji tas-saltna. U waħda minn dawk il-prinċipju ma dawk li Alla tiġà wijat li huma tiegħek. Meta l-bniedem jgħid jiena nemmen, taf x'inti tgħid jien inċedi għal dak li Alla tgħid. Simple as that, ta? M'hemmx goosebumps jew titextix jew xi. U meta jiena ngħid jien Kristjan, inti qed tgħid jiena dħalt f'sottomissjoni ta' fidi li ddeċidejt, mhux għax ħassejt, li ddeċidejt nimxi fuq dak li Alla qal u jien ħan nissottometti għalih. Issa, ħa ngħidha dak li. Ħafna minna għandna bosta areas li hemm bżonnijiet fihom. Jekk ninsaqsi l-kol kemm minnkom, kollha kemm minnkom ħatgħidu li għandi bżonnijiet finanzjarji. Anke jekk inti miljonarju, għax il-miljonarju għandu bżonn il-miljuni biex iżomm il-miljuni. Jiena naf miljonari, imma għandhom ruxmata nies jaħdulu ħsieb il-miljuni. Mela inti imma la senna ftit. Inti tittuħu ħsieb in-nies li qed jaħdulek ħsieb il-miljuni biex jaħdulek ħsieb il-miljuni. Il-miljonarji ħafna drabi taf x'jagħmlu? Forsi mhux kollha ma xewd minnhom taf x'jagħmlu, jarqu lilhom infushom, jimbarraw l-infushom, ħitan twal, security ta' barra minn hawn. Mela iktar m'għandek iktar tispiċċathom fuq biex ikollok dak li għandek. Mela kulħadd, ħannara kemm hawn minnkom onesti, kemm hawn minnkom għandkom bżonn il-finanzi. Olli dejk. Dawk li m'għandkomx please kellimni wara please. Dawk li m'għandkom bżonn kellimuni naqra wara. Kolla, issa ma jfissirx li intom mejta bil-ġuħ, imma kulħadd għandu xi bżonn, jew qed iħallas il-bank, jew qed iħallas il-mortgage, jew qed iħallas il-xaħat, jew qed iħallas qed jgħix li. Ġifieri, mela ma one. Kulħadd għandu il-bżonn finanzjarju tiegħu. Naturali. Mhux qed ngħidlek biex forsi tixtri xi jumbo jet, anke biex iżomm karozza. Sewwa. Il-naturali tiegħu. Id-dar biex iżomm id-dar. Jew qed tikri, trid bżonn il-flowers. Hemm dar. Kulħadd għandu bżonn ukoll is-saħħa. Tgħid li jiena llum jiena b'saħħti, imma meta tħabbat fuqek il-bib ta' xi mart, inti trid is-saħħa. Sewwa trid il-fejqan. U hawn ħafna, inkluż fil-ġisem ta' Kristu, għandhom bżonn il-fejqan. Sewwa hawn xi ħadd minnkom għandu bżonn fejqan f'xi area. Tista' tgħid li forsi anke għandi ponta. Qed iddejjaqni. Tiddejjaq sewwa. Skont fejn tkun il-ponta. Għaw ponta, jek ħafna iktar minn ponta oħra, jiddependi fejn tkun il-ponta. Sawa? Allora, mela, jekk inta wkoll għandek ponta u id-dejqek, sawa, inti għandek bżonn fejqan minn dik il-ponta. Sawa? Mela, finanzi, fejqan, protezzjoni. Kollha kemm aħna għandna bżonn il-protezzjoni. Protezzjoni naturali.
fit-traffiku. Protezzjoni minn forsi dak li jgħidulu in-natura, il-maltempati. Sewwa protezzjoni fit-toroq, protezzjoni inkluż anke f'darek. Sewwa protezzjoni naturali għal ġismek. Protezzjoni għall-ikel li tiekol għax inti tista' tikol xi ħaġa jagħmilek food poisoning. Mela għandek bżonn il-protezzjoni. Għandek bżonn il-protezzjoni wkoll mentali. Għandek bżonn il-protezzjoni spiritwali. Mela, proviżjoni għall-affarijiet naturali li kulħadd għandu bżonn. Proviżjoni għal fejqan li kulħadd xi darba jkollu bżonn. Protezzjoni għal ġismek, moħħok, spiritu tiegħek. Diġà tliet affarijiet. Mela mill-inqas għandna tliet bżonnijiet li kulħadd għandu bżonnhom daw. Finanzi, saħħa u protezzjoni. Daw kulħadd għandu bżonnhom daw? X'ina kollha għandi bżonnhom? Sewwa? Daw kollha huma dak li lili u lilek iżommuna fuq saqajna, nitolbu għax għandna bżonn il-finanzi, għandna bżonn il-kontijiet jitħallsu, għandna jew għax għaddej minn xi marda jew xi uġigħ u titlob il-Alla biex ifejqek, jew nkella l-protezzjoni. Kemm minnkom intom titolbu fuq dawn l-affarijiet kuljum? Wow! Jiena qsamtilkom fil-tliet kategoriji, qabli tistgħu issibuli kategorija intom oħra. Sewwa, ma huwiex probabbli anke issibuli kategorija oħra ħataqaf xi waħda minn dawn it-tlieta. Sewwa, għax jista' jkun jekk inti tgħid li forsi għandi bżonn pereżempju ħbiberija ma' xi ħadd tixtieq tirranġa, xorta protezzjoni, protezzjoni. Okay? Jekk inti tgħid li jiena m'għandi bżonn fejqan imma naf xi ħadd forsi mhux għalik imma xorta għandek bżonn titlob għal fejqan tagħhom. Sewwa, forsi inti tgħid li jiena komdu pastor. Sewwa m'għandi bżonn finanzi, minti jista' jkun tgħid li forsi għandi biżżejjed għalija ma nixtieq pereżempju għandi flus biżżejjed biex nimlu ngħinhom ilestu dak kollu li għandhom bżonn l-orfanatrofju li għandna. Mela jekk mhux għalik per dirett, ħajkun ukoll għalik indirett għax mhux kull mal għandu għalik huwa bil-fors għalik imma jgħaddiha minnek. Not everything that God has for you is for you, but God wants to bring it to others through you. Qed tifhem? Dak li hu għandu għalik hija proviżjoni għalik, dak li għandu l-ħadd ieħor għalik hija żerrija. Mhux bil-forsa għall-finanzi biss qed ngħidlek, jista' jkun żerrija ta' ħin. Jista' jkun żerrija li jiena qed niżra għal xi ħadd huwa waħdu jew għandu bżonn l-attenzjoni jew xi ħadd li għandi bżonn inżur qiegħed l-isptar u inti tmur isjom allura tagħti ħin. Tagħti ħin, qed tiżra ħin. Mela jiena u inti għandna mill-inqas tliet kategorija li kulħadd fid-dinja għandu bżonnhom. Anke jekk inti għandek bżonn l-edukazzjoni. Aħna pereżempju l-orfanatrofju tagħna ngħinuhom biex jibgħatuhom l-iskola għall-edukazzjoni. Mela daw għandhom għall-protezzjoni għandhom bżonn hemmhekk il-finanzi. U għandhom bżonn ukoll il-protezzjoni għall-futur ta' ħajjithom. Qed tipproteġilhom il-futur ta' ħajjithom. Issa, għaliex qed nitkellmu dawn l-affarijiet? Għaliex Alla tiġara da kollu. U tiġa għamel proviżjoni għal dan kollu. U meta toqgħod taħseb, sewwa meta toqgħod taħseb, pereżempju meta jiġu nies hawnhekk jagħmlu linja jew jibatuli nies. Il-biċċa kbira tan-nies jitolbu jgħidu lera, pastor jitlob għalija biex infiq, pastor jitlob għalija biex insib xogħol aħjar, flus, jew pastor jitlob għalija pereżempju biex il-mulej jipproteġini. Dawk huma tliet areas li l-kollha kemm aħna għandna bżonnhom kuljum. Issa, għal dawk li jemmnu xwija Alla, jiena u inti jridu nitalmu nidħlu fil-mistrieħ u minflok noqogħdu bħalma jagħmlu xi wħud Kristjani well-meaning, nokorbu, naraw x'wedna Alla fuq dawk it-tliet areas.
Badda di. Xwedni Alla fuq dawk it-tlet areas. Morru fluqa kapitlu 4 sa. Alleluja. Taqbduħ il-channel di ħelċar? Luqa 4. Mela, vers 2, Ġessu għal 40 jum ġim imġarrab mix-xitan. U matul dawk il-jiem ma kil xejn, u mbagħad meta għaddew dawk il-jiem ħadu l-ġuħ. Xitan għallu jekk inti binalla, għejd lil din il-ġebla ssir ħobs. Weġbu Ġessu. Hemm miktub li l-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix. Imbagħad ix-xitan ħadu fil-għoli u rieħ is-saltniet tad-dinja kollha f'daqqa. Għallu x-xitan natik is-seta fuq daw kollha bil-glorja tagħhom ukoll għax hija ngħatat lili u jiena nagħtiha lil min irrid. Jekk tinxteħed qudiemi tagħtini qima, kollha tiegħek tkun. Ġessu wieġbu għallu hemm miktub lil mulej Alla tiegħek tagħti qima u lilu biss taqdi. Mbagħad ix-xitan ħada Ġerusalem edu fuq il-quċċata tat-tempju qallu jekk int binalla inxteħet minn hawn għal isfel. Għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordnalhom biex jieħdu ħsiebek sewwa u li fuq idejhom jerfawk ħalli ma taħbadx riġlejk ma xi ġebla. Wieġbu Ġesu. Jingħad jew kella hemm miktub. Iġġarrabx lil mulej Alla tiegħek. Imbagħad ix-xitan meta temm din it-tiġrib kollu telaq minn ħdejh sa ma wasal il-waqt. Mela x-xitan ittantaħ fuq ikel. Kollha kemm aħna u inti rridu niklu. Provviżjoni. Ittantaħ fuq il-protezzjoni. Ittantaħ fuq l-identità tiegħu minnu. Ittantaħ fuq il-qima. Waħda l-ikbar battalja li jiena u inti niffaċċjaw, naħseb hija l-battalja l-ikbar waħda ta' żminijiet kollha, hija whom will you worship? Lil min taqdi. Ġessu ma rrispondix billi beda jitlob il-Missier. Ġessu ma rrispondix lid-demonju billi beda jitlob il-Missier jgħinu. Listen, jekk ma taqbadix di, ħadd tinstema bombastika għali. Li kieku Ġessu talab il-Missier dak il-ħin, kien jagħmel xi ħaġa ħażina? Le. Però kien iwaqqa lil Ġesu fid-dubju. U jġelu jidħol f'battalja li ma kienx imsejjaħ għaliha. Kien jaqilgħu mill-mistrieħ tiegħu. Ħafna talb ta' ħafna Kristjani well-meaning huwa mimli dubju, mhix fidi. Biex jiena u inti noperaw bil-fidi, irid inkun diġà naf xwijat Alla. U la taf diġà xwijat u inti issa bdejt titlob l-Alla fuq dik. Ma dakx fil-fidi, tħall fid-dubju. Ma dakx fil-mistrieħ l-għadu rnexxielu jiddaħlek f'battalja li m'intix imsejħ għaliha. U jgħajjik. He will wear you out. U xejlek fl-aħħar ta' żminijiet, the enemy will weary many saints of the Most High God. Jiena u inti rridu ngħixu ħajja ta' mistrieħ
Efessin 2 vers 6 tgħidlek li jiena u inti ġejna irxuxtajna ma' Kristu u miegħu ġejna impoġġija. Kings don't fight, they reign. Efesin 2:6 Testament ġdi kollu. L-Atti tal-Apostli. L-Iskrittura tgħidilna bl-aktar ċar. Ġesu huwa seated, not fighting, not struggling, not even standing. Darba waħda biss he stood up. Meta Stifnu ral Ġesu għambel wif għalih biex jirċivih. Martri. Ġesu huwa poġġut. Jiena u inti suppost għatta poġġuti. Dik hija l-kelma bil-Malti? Bil-qeda poġġuti ma' Kristu. Minu poġġut? Mhux qed jiġġieled, mhux qed jistragilja. Qed jistrieħ u qed igawdi mill-battalja li diġà ġiet mirbuħa għalija. Għalhekk fl-Iskrittura tgħidlek Romani 5 vers 17 l-iktar skrittura favorita fil-Bibja tiegħi number 1 li għalkemm id-dnub daħal u laħaq il-kulħadd mill-bidunet u qatel lil-kulħadd. Imma l-grazzja daħlet u lil dawk li emnu fi Kristu Ġesu lilhom ġiet mogħtija abbundanza ta' grazzja, abbundanza ta' ġustifikazzjoni tfisser fl-istess livell ma' aktar tfisser ġustifikazzjoni. Fl-istess livell ma' Kristu biex permezz tiegħu u tal-grazzja tiegħu u permezz tal-vittorja ta' Kristu, permezz il-fatt li aħna ġabna ħaġa waħda miegħu fl-istess livell miegħu, aħna miegħu mhux nistragiljaw, mhux nidħlu f'battalji, imma aħna miegħu nirrenjaw. Insaltnu. Ir-re isaltan, mhux jiġġieled. U aħna x'għandna Kristjani? Biex meta Kristjani jiġġieldu. Apparti li jiġġieldu biex uġi. Jiġġieldu, jistragiljaw, jitqabdu biex jakkwistaw li dak li fuqa f'moħħ Alla u dak li diġà ġie miktub u s-siġilat bid-dem ta' Kristu tiġa seħ. Tiġa twettaq. Tiġa ġi merbuħ. Tiġa huwa tiegħek. Tiġa huwa taħt l-isem tiegħek fil-kont tal-bank tas-sema li Kristu qal l-ebda kamla ma jista' jiklu u l-ebda ħallil ma jista' jisirqulek. Jiena u inti għad-dinja meta tiġi għad-dinja biex tħares lejja kif jiena nirreaktja, oh Holy Spirit, help me to live this by your revelation. Suppost id-dinja li tħares lejk tgħid, da bla dem, da mejjed. Mejjed għal-dinja, ma ħaj u renjanti fi Kristu. Jekk li kieku x-xitan irnexxielu jwaqqa l-Kristu biex jaġixxi. Man, this is so powerful.
Holy Spirit, thank you. Let me just have fun. Let me just enjoy myself a little bit. Hallelujah. Thank you. Yes. I want you to imagine yourself that you are seated in the heavenly places, far above all rule, power, and authority, seated with Christ. Seated, not standing or fighting, seated. So let's have a break, have a Kit Kat. I'm seated. Jien poġġut ma' Kristu fis-smewwiet fil-mistrieħ għax once li ammint mhux dħalt f'battalja, dħalt fil-mistrieħ. I'm not supposed to be struggling. I'm not supposed to be wrestling. I'm supposed to be resting. And if the enemy manages to get you to wrestle and struggle, you're no longer walking by faith. You're trying to win something in your flesh, which has already been bought and won by the precious blood of Christ, the day that he said, I'm alive. Hallelujah. Jekk l-għadu jirnexxielu jġibek lilek, f'post fejn inta tistragilja, biex tfiq tistragilja, biex takwista, biex tara l-wediet naturali, finanzjari f'ħajtek tistragilja, biex inti tara l-protezzjoni talla fuq ħajtek tistragilja. Jekk inti tistragilja, mela int bis-saħħa tiegħek qed tipprova takkwista dak kollu li diġà huwa tiegħek. Mhux iktar b'dak li Kristu għamel u inti qed gawdi il-wirt glorious li Alla tiġa ħallas għalik bid-dem prezzjuż ta' Ġesu. U ħafna Kristjani, that's where they are. Instead of seated, struggling. Narba l-mulej għalli, konna għadna s-safajr. Aħna ġajna unak jisu 2000. Niftakar jisu xie 2019, le, 2019, aħna unak tħalna jisu 2020, ġaħġek 2021. 220. Unek fil-kov, barra, fil-żmien. Mela, inna ma l-inqas 5 snin għaw. Niftakar il-mulej kien għalli bata konna għadna s-safajr. Għalli san, if you're struggling, if you struggle, it's no longer kingdom. If you're struggling, it's no longer kingdom. Kings don't struggle. They reign and rule. Aħna l-Bibja tgħidlek li aħna Kristu naqdu r-re u aħna saltna miegħu, nirrenjaw miegħu, slaten miegħu. U aħna qed ingawdu noperaw fir-rebħa li diġà ġiet mamula u kompluta li Kristu rebaħ għalina. Jekk jien nistragilja, jien waqajt għan-nazba ta' xitan, bħal ma' xitan prova jonsab il-Kristu u jġelu jaġixxi. U Ġesu xqal kull darba. Hemm miktub. Hemm miktub. Min taħseb li jien? M'għandi għalfejn naħseb xejn. Tiġġa miktub. Jien m'għandi xejn x'napprovalek. Diġà miktub li inti m'għandek m'għandi għalfejn nipprovalek xejn. I have to prove you nothing. I'm already a son of the living God. I have to prove you nothing. It's written. If I try to prove it, I lose it. Għandek il-ġuħ, ħalla jipprovdilek. If I answer you, whether God will answer, I have fallen to your trap. Jiena naqa' n-nasba tiegħek. God promised that I will provide for you.
Mattew 6 kontinwament Ġesu jgħallem li għall-inti l-ulidu Alla m'għandekx għalfejn titolbu għax tiġà jaf x'għandek bżonn. Allura ma titolbux pastor. Mhux titolbu u laqqas tittallab u laqqas tokroblu imma tirringrazzjah u taqbad dak li huwa diġà tiegħek u tattivaħ billi temnu. Tistqarru u taġixxi fuq. U qed tkun qed tgħix fil-mistrieħ għax hemm miktub. Fuq dawk it-tlet areas li semmejna, provizjoni naturali, fejqan fil-ġisem u protezzjoni u ma tiġa kollha provduti. Kollha. Kemm il-darba nisma' Kristjani jitolbu mulej kun miegħi. Ismawni. Tmorru xaqbdu l-bibja u tatuhom xi xeba fuq rashom bil-bibja s-sadan. Imma x'ilma daffet titlob il-mulej biex ikun miegħek, biex jiġi wedek li ħajkun miegħek u qatt ma ħajabbandunak ħajkun miegħek għal dejjem. Inti aħna jew maħniex. Aħna nemmnu xem miktub. Jekk il-mulej għallek, pereżempju, ħanqabdu lil-weda, Lut 13:5. I will never leave you. I will never forsake you. Is there a but somewhere? Jien qatt ma ħanabbandunak u jien qatt ma ħanitilqek għax jiena dejjem miegħek. Romani kapitlu 8 vers 31. Jekk Alla huwa magħna, għal xejn l-għadu mhux ħajrnexxielu xi jipprova jagħmel kontra dan. Jekk Alla huwa miegħi xejn ma ħajrnexxi kontra tiegħi. Xejn. Jekk Alla huwa miegħi. Hemm aħjar minn hekk, mhux talli Alla huwa miegħi, Alla huwa fija. Allura għandek ħafna Kristjani well-meaning, dan mhux biex nikkundanna lil ħadd. Mulej kun miegħi. Mulej ejja miegħi sax-xogħol. Ġesu, mur ma' ħajġri. Għassejra xogħol, mur ma' ħiġri qabel ma titlaq. Tista' immaġina Trinità? Spiritu Santu! Kienet jistrieħ. Spiritu Santu kienet jistrieħ. Spiritu Santu! Murem, ara, għax dak kienet immur għand il-grocer. U għandu għara jtiġbor it-tifla mill-sport, mur iġri maraj. Allura inti meta inti tibda tgħix bir-revelazzjoni tal-kunċett li Alla huwa miegħek, tiqaf titlob illa jkun miegħek. Għala, għax tiġà huwa miegħek. Waħda mill-affarijiet li lili isserraħ li qalbi li hemm kien ma qallek li ħankun miegħek jekk. Ħankun miegħek jekk tmur il-Knisja. Ħankun miegħek jekk inti tħallas il-vattu t-taxxa. Ħankun miegħek jekk inti tobdini dejjem. Jekk ma tobdinix, sorry, mhux ħankun miegħek. Hemm x'imkien jgħidlek il-bebja. Issa mhux qed ngħidlek li qed tiċabċablek jgħidlek bravu congratulations jekk inti tiżbalja. Imma jekk skont Atti 17 minn vers 23 sa 25 sa 26 tgħidlek aħna fih ngħixu, fih neżistu u fih nieħdu n-nifs tagħna. Int laqas qatt tista' taħrab minnu għax tgħix fih. Allura meta inti tibda tgħix din il-kunċett u r-revelazzjoni li Alla kontinwament miegħi, kontinwament. Kontinwament. Grazzi mulej li inti ħadd tmur miegħi, li inti miegħi, grazzi Ġesu li inti qatt ma abbandonani.
U naf li anke jekk niżbalja, mhux għax irrid niżbalja, ma anke jekk niżbalja, inti mhux ħaditlaqni. Qabel niktu lill-Ispirtu tal-Alla. Ma kemm hawn minnkom ġieli żbaljajtu? Kemm ħassejtek imnikket meta tiżbalja? Irnexxielek tindem wara? Kieku l-Ispirtu Santu titlaq, ma jirnexxielekx tindem. Kieku l-Ispirtu Santu telqek ma kontx tirnexxielek tindem. Għax l-Ispirtu Santu jgħinek tindem. Jekk jiena missier, il-lulid inħobbhom ħafna, ħafna, u ma nafx iktar x'nista' ngħid iktar milli ħafna, ħafna. Ma waqafx inħobbhom, inkun magħhom kemm nista' anka meta jagħmlu xi praspura, jew jagħmlu xi kabudu. Ma nitlaqhomx, ngħidulhom issa ħalik, ma nitlaqhomx. U jiena bil-limitazzjoni kollha tad-dinja, Alla bla limiti. Jiena bli niġi sorpriż, Alla qatt mu sorpriż. Taf li Alla mhux ħajjuħu xokk, ara x'għamel da, nixfettillek illu. Inti taħseb Alla dak li għamil tajtu xi xokk. Ma pretendejtix minnek ibni. Kemm nikkomplikaw lil-munej, men. Meta jiena u inti suppost ngħixu fil-mistrieħ. Għax, once li, ħanedkom dan il-frazi, li isimawni. Learn to live in the past tense of the word. Italmu għejxu fil-passat tal-kelma. Il-futur tijaj u tijak huma fil-passat ta' Alla. Il-fidi, ġili smajni għadi, ma tħares il-qoddim, il-fidi dejjem tħares l-ura, xi tfisser? Ġifieri jiena ngħix bil-fidi, billi ngħix aware dak li diġà seħħ, mhux dak li xi darba ħaj seħħ. Għalhekk inti meta jiġi għal fejqan, għalhekk inti ma tistax ismawni, please, daħluha f'moħħkom di. Ma nistax ngħix bil-fidi jiena u inti. Jekk ma nkunx naf xwija Alla. Ma nistax. Mela il-bniedem li ma jafx il-kelma Alla ħajjejx bid-dubju, bil-biża u ħajtlob ruxma ta' talb ta' treddin anke jekk ikun Kristjan. Għax qed jitlob Alla ħafna affarijiet li Alla diġà taħ ir-risposta lihom fil-kelma. Għalhekk inti tkun taf il-kelma, ħalli ma toqgħodx titlob talb ta' ċwieċ. Forsi Alla mhux ħajkondannak b'daqshekk, u laqasat bull-infirm daqshekk, imma qed taħli ħinek meta inti kull ma tista' tagħmel aqra dik l-imbirka Bibbja. Li aħna nsejħula patt, covenant, irrida. Bl-Ingliż jgħidulek will, the will. Meta jiena u inti, meta xi ħadd imut fil-familja u jħalli will, wirt, inti taf li ma tistax tikkuntatti għal-mejda jew mejjed. U jekk hemm xi bżonn li lilek ħalla wielek, tmur tiċċekkja l-wirt, il-will. Bl-Ingliż, you need to check what's been left for you in the will. Trid tkun taf Alla xwedek f'dik l-imbirka will, il-patt, il-wirt. U għans li tkun taf xem fil-wirt, mhux ħatoqgħod titlob l dak li miet, u laqqas dak li għadu ħaj, tmur u taqbdu u taħtfu u tibda tgawdih. U tgħix bi gratitudni li dak li ħallilek il-wirt lilek tak ħajja futur. Il-passat ta' ħadd ieħor sar il-futur tiegħek. Il-passat ta' x'għamel Kristu għalina fuq is-salib huwa l-futur ta' suċċess għalija u għalik. Għalhekk jiena u inti l-għadu kontinwament irid jaqalek mill-fidi. Għalhekk jistrageljak. Iġibek fi stragel, jajjik. ħafna minn nies jgħidu li pasta jitlob għalija u ħafna jgħidu li nitlob għalihom għall-istess ħaġa li qalu l-ġimgħa l-oħra nitlob għalihom il-ġimgħa ta' qabel nitlob għalihom. U believe it or not. Nibda ngħid, tiġa tlab talik. Jekk jintlab talba tal-fidi, isimgħu nisim.
Jekk tlab talba tal-fidi, hawnhekk hawn xuhud mhux ħajfhmuha. Forsi nemmen li intom tifhmuha, ma xuhud jekk m'intix mitlab mill-kelma m'intix ħatifhimha. Talba ta' interċessjoni tista' titlibha kuljum, titlobha kuljum. Talba tal-fidi tista' titlobha darba biss. Il-kumplament tibda tikklejmja, tipproklama, tiddetta, tiddikjara dak li inti taf li diġà ġimwijat lilek. Tiqaf titolbu biex jagħtilek għax diġà tajilek. Diġà tiegħek. Qed tifhmuha. Halleluja. Morru fil-ktieb ta' 2 Korinti. Mela jiena u inti fejn tidħol il-protezzjoni. Il-protezzjoni hemm bosta wedid fuq il-protezzjoni. Jesta daqbat jek titlab Psalm 91 kull-jum kollha wedid fuq il-protezzjoni. Però tilkom waħda minnhom. Romani 8:31. Jekk kalla u amana xejn ma jista' jirnexxi kontra tagħna. Amen. Halleluja. Għandek fil-Iżajja xi ħaġa f'skrittura li ħafna minnhom ħobbu jkutaw, 54 vers 17. L-ebda arma msowra kontra tiegħek ma tista' tirnexxi. Dawn jekk intom tindunaw dawn ma kollha wediet li huma diġà seħħu, mhux se jseħħu. It's a done deal for God, not going to be done. Aħna jiena u inti ngħixu fil-passat ta' Alla. Ngħix fil-passat dak li Alla diġà għamel għalija u wedni jien bil-fidi nattivaħ f'ħajti biex ingawdih u jimmanifesta f'ħajti. U fis-saltna tal-Alla xejn ma jimmanifesta mingħajr il-fidi fil-qalb u fuq il-fom. Wieħed jemmen u jistqar. Temmen u tistqar. It-2 Korintin 4 vers 13 tgħidlek, imma billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi, din skrittura vera sabiħa toġobni immens. Imma billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi li fuq u hemm miktub, emmint u għalhekk tkellimt. Aħna wkoll minna u għalhekk tkellimna. Titkellimx qabel ma tkun emmint. U ma tistax temmen qabel ma tkun xtaf ġejt imwijat. Romani 10, vers 17, morru malaj. Romani 10, vers 17. Il-fidi mela tiġi mis-smieħ u mis-smieħ mhix għandi tal-kelma ta' Kristu. Issa, il-fidi, meta jiena nisma' l-kelma tal-Alla? Kemm minnkom intom dal-kliem qed tisimgħu llum qed anqalku fikom fidi? Għaliex il-kelma tal-Alla tissejjaħ il-kelma tal-fidi? Imkien ma tissejjaħ il-kelma tad-dubju. Il-kelma tal-fidi. Meta tisma' l-kelma tal-Alla, meta inti tkun taħt id-dilka tal-Ispiritu Santu taħt il-kelma tal-Alla, inti qed tirċievi fidi fik. Sa believe it or not. Kemm fidi rid tkollok biex tirċievi dak li Alla wedek? Nista' ngħidilkom eżattament, Romani kapitlu 12 vers 3. L-istess porzjon ta' fidi tal-Alla u l-istess fidi ta' Alla. Meta jiena u inti rċivejna l-fidi, inti taf li Alla ta' kif fidi lilek? L-iskrittura tgħidlek Romani kapitlu 12 vers 7, aħna l-koll rċivejna l-istess porzjon ta' fidi. Bl-Ingliż ngħidlek b'aħjar, for we have all received the portion of faith. Whose faith? What type of faith? Mark 11:22 tgħidlek ħajkolkom il-fidi tal-Alla. Galatin 2 vers 20 tgħidlek li aħna għandna l-istess fidi li l-awtur tagħha hija Kristu. Galatin kapitlu 5 vers 16 xa 22 tgħidlek li wieħed mill-frott tal-Ispiritu Santu huwa l-fidi.
l-Ispirtu Santu poġġa l-fidi fik meta inti rċevejt il-Kristu u smajt il-kelma tal-fidi. Amen aħwan? Allura issa, isma wara, vers 15, vers 14 anzi. Imma kif jistgħu jsejħu lil dak li ma jemnux fih? Ma tistax. Ma tistax issejjaħ il xi ħadd. Inti tista' tċempel il xi ħadd li ma tafux. Ma tistax iċċempelhom. Mela trid tkun tafu. Imma kif jistgħu jemmnu f'dak li ma semgħux bih? Mela trid tisma' bih. Kif jistgħu jisimgħu jekk ma jxandrulhomx? Mela xi ħadd irid ikun għallek bih. Se meta inti smajt b'Ġesu u bil-kelma talla, inti smajt x'għamel Ġesu għalik. U Ġesu kiseb għalik il-salvazzjoni. Ta' ruħek biex titwiled minn ġdid, biex ma tintilifx. Akkwista għalik il-fejqan ta' ġismek. Akkwista għalik il-ħelsin mid-demonju, Kolossin 3:13. Kolossin 1:13. Ħalisna minn taħt il-ħakma ta' dnub. Akkwista għalik il-protezzjoni. Morru, araw jina tajkom qawwa u awtorità biex fuq is-srieb u fuq l-iskorfjuni u fuq is-seta kollha tal-għadu u l-ebda ħsara ma jista' jmiskom. L-ewwel Ġwanna 5 vers 18. Kull min mwieled minn Alla ma jiġix iddominat mid-dnub. Għax dak li huwa mnissel minn Alla Ġesu Kristu iħarsu u jipproteġġih mill-ħażin. Ma jistax imissek. Ix-xitan ma jistax imissek. Min jaf kemm hawn Kristjani jgħidu mulej, protect me, Lord, protect me. Min tixta' ma jista' żagrileġġ ta'. Imma llum qed nipprovantikom iktar revelazzjoni billi inti taraf li dawn l-affetti ġewwa domlok Alla. Meta diġà anke kinti ejna mal-mod, pereżempju naf għaddej f'nofs ta' triq u qed tara roxma ta' xita ġejja u roxma ta' alma ġej. Hawn min waqaf fix-xita, hawn min miet fix-xita. Malta, dan mhux l-Afrika qed ngħidilkom. Niftakar ħafna snin ilu kien hemm xi ħadd kien miet ħdej Paċevil. Kienet għamlet tant xita u ġarrita roxma ta' xita waħda mara. Ġifieri mhux l-ewwel darba, imma inti x'tagħmel meta tara dawk l-affarijiet? Jaqbel kun taftom. Le, x'tagħmel? Tibda tiddikjara jew tibda tgħidlu grazzi mulej li inti miegħi u grazzi mulej li l-ebda ma msawra kontra tiegħi ma tirnexxi u l-ebda ħsara mhux ħad tiġi fuqi f'isem Ġesu Kristu. X'inhi? Dak Alla wedek. Dak huma wedet li Alla wedhomlok lilek. Meta inti tmur barra fit-triq u s-suq, jekk inti ħadd ivvjaġġa, għalhekk jiena u inti suppost nikklejmjaw il-wirt tagħna. Meta inti jsejjaħlek il-notar, jgħidlek isma' ejja għax ħanaqraw xejdula bil-mal, it-testament. Lilek jiena u inti għandna testament glorious, man. Meta inti taqra t-testament qed jgħidlek x'ħallilek Ġesu fit-testament. U x'ħallilna Ġesu fit-testament? Fejqan, ħelsin, protezzjoni, salvazzjoni, maħfra, barkit. X'għandi nagħmel biex narhom f'ħajti? Temminhom. Tirrilisjhom tattivhom bil-fidi minn fommok u taġixxi fuqhom daqs li kieku hekk hu għax hekk hu. Hekk hu. Allura inti meta jiena xi ħadd jgħidli int qisek bla demm. Mhux għax jiena bla demm, imma x'jien bil-fidi. Jekk jien il-għadu jirnexxielu ipoġġini f'sitwazzjoni fejn jiena minflok naġixxi imma nirreaġixxi, ma nistax inkun qed nimxi bil-fidi fuq dak li hemm miktub. Għax qed nirreaġixxi fuq dak li qed jiġri temporanjament minflok naġixxi fuq dak li hemm miktub għall-eternità u ma jista' jbidlu ħadd. Għalhekk il-mixja tal-fidi ħafna jiżbaljaw fiha.
ħafna bravi jiġu l-knisja, l-komunità, l-fellowship, u teġkom bravi fil-fidi meta jiġu għaw. Praise God, missa la tmur id-dar, la tmur fuq ix-xogħol. Meta xi ħadd jgħajrek, xi ħadd iħarslek bl-ikraħ, x'ħadd tagħmel? Ħadd irreaġixxi jew ħadd iġixxi. Meta xi ħadd jirrabja u tellaħħomlu jew jitlalu għal xejn b'xejn. Anke jtilalu għax forsi żbaljajt in. Għamela sempliċi, sorry. Sempliċi. So, issa jekk arrabjat, tirreaġixxix. Il-moment li l-għadu jirġelek tirreaġixxi fuq xi tip ta' ħawwat l-ilma, ġabek fil-livell, fil-pożizzjoni, fil-sitwazzjoni li ridek iġibek. Allora għalhekk il-fidi dejjem taħdem fil-mistrieħ. Jiena u inti għandna nżommu, apparti nżommu għajnejna fuq Kristu, nżommu li nafisna fil-paċi. Hemm miktub. Grazzi tal-protezzjoni u nibda nikklejmja il-wirt. Nibda nikklejmja x'hemm miktub fit-testament li huwa tiegħi fi Kristu. Nikklejmja il-proviżjoni. Mhux Alla stess mimlija Bibbja fuq rigward proviżjoni. Jiena nipprovdilkom għal dak kollu li għandkom bżonn skont ir-rikkezzi tal-glorja tiegħi fi Kristu Ġesu. Filippini 4:19. Filippini 4 vers 13, skrittura popolari, jiena kapaċi għal kollox permezz ta' Kristu li qawwini. Jien ma nistax, jien minix kapaċi għal dik. Jiena mina kapaċi għal xejn fija nnifsi, imma permezz ta' Kristu m'hemm xejn li minix kapaċi għalih. Jien kapaċi għal kollox. Ma nafx jekk għandix ħin għal kollox, imma kapaċi għal kollox. Il-moment li jiena nemmena u namela tiegħi, I personalize it, I declare it, għax isimgħuni, ftakru dal-istatement li ħanejt, il-fidi mhix kompluta sakemm tiġi rilaxxata minn fommok. Faith is incomplete until you release it from your mouth and then you act upon it. Għattif muħwa, zommu dil-istampa. Għada fil-ħodu kif tqumu bil-grazja Alla u kif dibtu faħru l-mulej, ħajkollok il-kelb jibda jimbaħ. L-asfur jibda jisarfa. Il-qattus jiġi jagħmilha mjaw u jrid jiekol. Tifhem? Iċempillek il-telefon, issa ċempilta du s-sebata fil-ħodu, sawa. U ħajkollok ħafna affarijiet li ħajprovaw iġaluk tirreaġixxi. Tirċivi kont, jon kella xi ticket ta' traffic. Sawa? U inti kif tħares lejh? Tgħid m'hemmx tagħmel, ngħinu l-gvern. Ngħinu l-gvern. Jiena meta naqla xi ticket, ngħid qed ngħin is-soċjetà, ngħin il-gvern. Nikkontribwixxi. Lajtu sta. ċuċċati ma tajtuk il-points. Sawa, imma x'jagħmel, x'iktar jista' jiġri? Jew timxi, jew aqbad tal-linja. Jew kella saqs il-loħtu l-ħuk, jaddu għalik. It's okay. Don't fuss. Faith it. Faith it. Don't fuss it. Faith it. Oh, I like that. Let's claim that. Let's make it a river of love saying. Don't fuss it, faith it. Allura inti ħajkollok daw l-okkazjoniet kollha biex jgħajlawk minn ġol paċi tiegħek. Sewwa, u inti, you're gonna remain in peace. Ħata ġixxi fuq dak li hemm miktub. Sewwa, jekk ġil qattus jingħaj. Teħiekol, mhux kulħadd irid jiekol. Itimgħu. Itimgħu, that's it, no problem. Issa billi toqgħod tajjeb titwerżaq. Issa ġidan, m'għandix abtitek mullem, m'għandha kif hemm il-Malti jew bl-Ingliż. Tifhem? Tifhem? Ġifieri, keep your ħanejlkom aħwa, tidilkom xi ħaġa. Dal-aħħar
dal-aħħar il-mulej ġab li l-attenzjoni fuq xi ħaġa u din ħanejda l-kull kemm minnkom ġieli tirrabjaw. Kemm minnkom tirrabjaw ta' spiss? Tidnejdilkom xi ħaġa? Number 1, fil-ktib ta' ġakbu tgħidilkom ir-rabja tal-bniedem ma takkwistax il-ġustizzja tal-Alla. Però ħanilkom ukoll x'tagħmel ir-rabja. Taf li r-rabja hija element biex tmarradlek ġismek int. Taf li r-rabja hija eruq biex tmardek fiżikament. Allura inti qabel qed tikklejmja is-saħħa u l-fejqan, mekk inti persuna li għandek skorfina jew għandek vit jinħallek malajr, mor ara mekkanik hija dan. Jew loknat. Jekk inti tirrabja ta' spiss u tirrabja fuq kull ħaġa u kull ħaġa meta xi ħadd jgħidlek xi ħaġa u inti faċilment jafsulek il-bottuna, jien naħseb aħjar tissiġġilha dik il-bottuna. Ġili rajtuhom il-plakkek fil-ħajt xi kultant ikun hemm plakka mbagħad jissiġġillawha. Sewwa, naħseb dik il-bottuna għandek bżonn tissiġġillha. Ħalli ma toqgħodx tgħid għax dak jafas il-bottuna, għandna naħħiha l-bottuna. Għax m'intix tinduna li qed tirrabja ta' spiss u qed jitlalek ta' spiss u qed tiġi aġġetat ta' spiss. Dak taf x'ħajsarraf? Mart. Anxiety equals sickness. Peace. Enjoy peace. Peace. Min jiġilet miegħek, prova tħallihx jew tħallix twaqqak biex tiġġieled. Il-bira ntqajt ma' xi ħadd. Aziz tal-mulej. U kont inni ma nara. U għalli passer, għalli bżajt li ħad ir-rabja miegħi. Nirrabja miegħek. Global, mhux nirrabja miegħek ta. Le, x'nirrabja miegħek. Le, għamilt li ma number 1. Illum itallimtin, u għadni ma wasalx fit-totali tagħha, tat nirid nitallem iktar, imma llum ħanitallem mill-lezzjoni tiegħi stess. Nirrabja int li ma tistax tirrabjani. Għax biex tirrabjani irrid natik il-kontroll jiena fuq ħajti. You cannot make me angry without my permission. And I'm not going to give you the privilege to control my emotions. I'm going to live in peace. If not with you, with myself. Are you understanding? Hemm ċertu nies fil-ħajja tiegħek li tagħmel x'tagħmel dejjem ħatfassilhom il-buttuna. U ħajwaħlu fik li inti tirrabjhom u li inti tillaħħomlhom u inti ma nista' nagħmel xejn. Ħanejx fil-paċi miegħi nnifsi. U mhux ħanħallik tirrabjani. U jekk nirrabjani, ħajkolli nindem Alla. Ħajkolli nindem miegħek u ħajkolli ngħid kemm kont ċuċi baħna. Allura, waqt li nitalmu fl-imkien, jien ħan nitalmu hu. Meta inti qed fit-trafik, u għax hemm it-trafik u għax xi ħadd qasam quddiemek inti jitlalek u titlef iż-żerr. Taf x'għamil? Qed turi kemm int baħnan miegħek innifsek. Għax xi ħadd qasam quddiemek, ma tafax inta rajt jew. Calm it down, bro. Jon kalla ġieli kol dan nara nies jekk jargumentaw u min jaf kemm jkunu qed jgħidu hemm ġew u barra qasid isimgħu kelma. What the heck are you talking about, man? X'intajt minn għalik li qed jisibak in-nies? Saq kemm qed iddaħħaq nies bik. Kalmit, asa. That's life. Għabizni. Il-paċija b'saħħa tal-ġen, aħna najnu, aħna naqdu l-prinċep tal-paċi.
خلي الباċi tirrenja fik, emmen u idħol fil-mistrieħ. Iqaf iġġieled. Iġġieled biex takwista dak li huwa tiġa tiegħek. ħana rikom skrittura waħda nitolbu. Efesin 1. Oh, Jesus. اسمعوا دي. Vers 3. امبارك الله ومسير سيدنا جيسو كريستو اللي باركنا. انتم دي تراوي او تراولي ايوه تخرسوا ليا ناف لينغوستو سما اف او خرسوا ليا بس ابداوا خرسوا ليا البيبيا. Vers 3. امبارك الله ومسير سيدنا جيسو كريستو ليه هنعملها بيرسونالي اللي باركني تجابركني مش خاي باركني تجابركني بكل شرطة تباركة سبيريتوالي في اسم ود في كريستو. تجاوى كله تياي تجاوى كله تياي في كريستو. وانس اللي شفيت الكريستو انت تجا عندك كلش. روماني 8 فيرس 32 يكلا المسير ما زامش لورا للابنو اما تيقولنا بشين كم مكتر لستينا دا كله ميو بشين وكل بالانجليزي تايلاي كده. If God did not spare his own son but delivered him for us all, how much more is he willing to freely give us all things with him? Do you have him? You have all things. عندك الكريستو عندك تجا كلش تياك تجا تياك. مش سكوبري ستوديا دان التستمنت. مو راش قال لك لي واتياك. أعبدو إكليم ياخ مو ركليم يا داك الباركت مو ركليم يا داك الوديت مو ركليم يا داك الويرد تعلقش بوجي في الكشون يا فولش كفا مو ركليم يا أيمنو يبدأ تذكرك فوق خايتك وقت ملاي هنجيش فوق داك المكتوب وتخلي قتل الدمونيو يوقف سيتواسيون في مفلوك تجيشي ترياجيشي فوق شخاجي اللي تنتج بيها. امشي بالفيدي امشي فوق داك اللي مكتوب مش لعل ودولك تجواتيك استستا عليك لتراح يجي اتفاق في الحياتية. آمين. هاليلويا. أين طلبوا؟ كل هاتي طلب مياه. نمبر 1 مسي قدس نشين رينغراتسياك للحنينة كبيرة تياك انتي سمعتنا الكلمة قديسة ديك كلمة اللي تلبراك لتخلصنا من الطقوط الغاية مولاي انت دايدنا لي الفيد تاعنا تلب الدنيا المعرض البروبلامي الفيد تاعنا تلب البريكلي الفيد تاعنا في كريستو وداك اللي انت واتنا أغفرنا مولاي فين من فلوك مشينا بالفيدي وفي المستريخ دخلنا في جليدة اللي ما كناش مسيحين عليها بشلادو جايينا مولاي الداوك اللي عندنا بزون نغفر لهم كم شغلات اللي عندك بزون تغفر لهم اغفر لهم هسه تخليش ديك البرسونة وبرسوني يسرقوا لك الباتشي مش هو متى انت تتيلهم فوق بلات بشيء وريليز دم باشيش لادو عليك مولاي نغفر من قلبي اللي بالكل وجاني وترديني وعيرني وانسولنتاني وكن كتيف معي نغفر له ونغفر له من قلبي الجتيعي الجتيعي. الثاني اغفر لي مولاي فمن فلوك مشي بالفيدي وكليمياي داك لي واتجاتياي في كريستو عملت رشمطة طالب مملي دوبي ومن فلوك فيدي وتومين بلو من قدام مولاي اعطينا الكل كما احنا الريفلاتسيوني باش دان التستمنت جلوريوس اللي خليتنا في كريستو نتعلموا نتبعوه باللي نمنوه نتذكروه ونجيش فوقه مولاي انت واتنا السلفاتسيوني بلستس موت واتنا دين السلفاتسيوني باللي نمنو
f'qalbna, nistqarru b'fomna u aħna nkunu salvati. Dan mhux bis-saħħa tagħna, ma bis-saħħa tiegħek mulej. Millum il-qudiem ma rridx nistragilja aktar, speċjalment biex nipprova nakkwista dak li diġà huwa tiegħi fi Kristu. Grazzi Ġesu. Illum bl-awtorità fil-mistrieħ. Nixtieq nirringrazzjak mulej. Kollha jgħidha miegħi, mulej illum permezz ta' Ġesu. Mhux permezz tiegħi, mhux permezz tal-opri tiegħi. Jien salvat. Jien maħfur minn dunubieti kollha. Jien wkoll ħfirt lil kull min huwa ħati għalija u ma nżommx id-dejn tagħhom kontra tagħhom. Nirreleasjon. Illum jien infejjaq minn kull mart. Kull attak tal-għadu kontra ġismi. M'għandu l-ebda jed fuqi u għalhekk li nemmen li jien infejjaq minn kull marda għax tassew Ġesu int ħadd fuqek il-mart kollu tiegħi. Kollu. U permezz tal-ġrieħi tiegħek jiena ġejt infejjaq. Illum nirringrazzjak tal-providenza għax inti wettni li tipprovdili dak kollu li għandi bżonn. Grazzi li tieħu ħsiebi li l-kontijiet tiegħi kollha mħallsin, id-dejn li għandi mulej, jekk hux bank, jekk hux business jew persuna, grazzi li d-dejn tiegħi huwa kollu mħallas hekk ikun. Grazzi li dan il-ministeru mulej il-kontijiet kollha tiegħu huwa mħallsin u l-providenza ma tiqaf qatt mulej. Grazzi Ġesu tal-protezzjoni tiegħek, tal-provviżjoni tiegħek u tal-fejqan tiegħek. Dan huwa tassew il-verità li jiena rrid ngħix u ħanejx fiha u biha. U rrid ngħix fil-mistrieħ. Mhux nistragilja, niġġieled jew nitqabad, imma bil-fidi nirringrazzjak, nifaħħrek u nagħtik glorja. Għax dak kollu li inti rajt li kelli bżonn u kont taf li ħajkelli bżonnu, tiġa provdejtuli. Min qalbi ngħidlek grazzi Ġesu. Min qalbi ngħidlek grazzi. Ħajkun infaħħar ismek mulej. Min issa għall-eternità. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Meta aħna konna, meta jiena bdejt it-televiżjoni, li kien ħajkun flejjes kbar, li kwa inna, ma nafx kemm inna, 17 sena fuq it-televiżjoni. Tafx kont ngħid paid in full. Meta aħna dħalna fl-ewwel post, kont ngħid paid in full. Meta dħalna mbagħad fis-Sapphire, kont ngħid paid in full. Meta dħalna hawnhekk, kont ngħid paid in full. U fejn sejrin waraw, jekk mhux il-ġenna tiġa żgur paid in full. Ma fejn Alla ħajkollu joġbu jagħtina hawn dex Malta, Puglia, Sqallija. You know what it's called? Paid in full. In the mighty name of Jesus. That's it. That's it. No more struggling for what God wants. Because when it is God's will, it is God's bill. My job is rest, believe, and enjoy the journey. Amen. Hallelujah. Gloria al mulej. Grazie Ġesu. Kemm inti kbir mulej? Imnalla ġejt. Għax veri kelli bżonna nismaħħa il-kalma. Jekk ħadd ma ħaxej, jiena ħadd kull kelma. Amen. Il-paċi mawkom is YouTube u Facebook u televizjoni. God bless you. Narawkom is-sibt
ونراكم الغد. God bless you يا أستاذ أهوى. باجي معكم.